Illum ħan nintaqgħu ma' Aaron Chantar, possibilment l-isportiv Malti li l-aktar ġab onuri prezzjużi għal pajjiżna. Ħames darbiet champion tad-dinja. U fil-fatt ħan nitkellmu daqsxejn fuq l-esperjenzi u l-isport li jippratika. Ħadd ħaġa nawguralek, proset minn qalbi, għadkom kif wasaltu Malta kemm. Wasalna l-beraħ wara l-ufsinar, minn Gjoċċa ġewwa l-Italja, għamilna ġimgħa tiġrijiet, kien event sabiħ ħafna ma bsarx li ħajkun daqshekk ta' livell għoli. Rġajna ntqajna t-timijiet kollha ħafna minnhom li konna qabel ħafna minnhom ġodda. U mon ħadna pjaċira kenna ġimgħa tiġrijiet u rbaħna t-tiġrijiet bil-pole positions kollha l-ewwel. U dak kien il-ħames championship dinji li rbaħ. Eħe, għax fil-Powerboat P1 Super Sport Class kont irbaħt 2008 u 2009. Fil-2011 monna l-Amerika Key West u rbaħt b'din id-dajsa l-istess waħda li rbaħt illum. Fil-2014 inħoloq il-V1 World Championship u rbaħtu wkoll u 2017 issa rġejna rbaħniha. Mhux biss il-kapaċità li tikkontrolla d-dajsa, jien nara l-filmati tagħkom u għal volja dilettant kbir tal-baħar ma il-kundizzjonijiet li s-suqu taħtom ma verament tal-biża. Allura hemm dik li nitkellmu fuqha bħala kapaċità. Imma inti għandek ukoll l-unur kbir li id-dajsa mhux xtrajt stock car u tellaqt biha jew stock boat. Iddiżinjajtuha, bnejtuha u you proved yourselves biha għandkom stess. Eħe, naħseb jiena dejjem ngħid li dak huwa wieħed miċ-ċavetta tas-suċċess li għamilt jiena, għax inti meta ikollok tim jixtri dajsa u jikkompeti biha. U l-kontra li jiena bnejta mill-bidu qed naf id-dajsa from scratch u qed intellaq biha naħseb tagħmel differenza kbira ħafna għax inti taf sa fejn twassal il-boat kollox from A to Z taf x'qed jiġri fid-dajsa u naħseb dik tagħmel it-tim iktar b'saħħtu. Nitkellmu fuq id-dajsa, kostruzzjoni tal-fiberglass bħala design kien hemm xi elementi partikolari li kellkom toqgħodu attenti għalihom meta ddiżinjajtu u bejt li qgħu oħra tibdlu xi ftit mid-dajsa. Eħe di l-Canopy 41 li qed intellqu biha fiha 41 pied, meta bnejniha konna minn tal-bidu li aħna bħala manufatturi għamilna l-istebħal biex nikrejaw iktar arja u nqas friction mal-baħar u l-istep irnexxiet. Irnexxiet bil-kbir għax id-dajsa ġiet tajba kemm għall-baħar imqalleb u kemm għall-baħar b'Nazzi. Issa aġġustamenti fil-boat ma tantx nagħmlu, imma aġġustamenti fil-magni u fil-propellers matul it-tiġrija u skont il-kundizzjonijiet tal-baħar nagħmlu on the day. Bħala magni bażiċi x'tuża? Bħala magni bħalissa qed nużaw Mercury Racing 800 horsepower, twin supercharged. Huma magni rjela bil-ħafna, trid toqgħod magħhom bħal kull magna tat-tiġrija, imma għandhom il-power u acceleration tajjeb ħafna. Il-fatt li hemm limitazzjoni kemm fil-fatt tistgħu żidu power għax ir-regoli jinkludu fost oħrajn regoli ta' power to weight ratio. Eħe, infatt fil-klassi mhux kulħadd għandu l-istess power ilgħala għax il-klassi hija bil-power to weight ratio, ma kull 1 horsepower irid ikollok 3 kilo u nofs. Jiġifieri jiena għandi d-dajsa fiha 5 tulunnati 450 kilo. Wara t-tiġrija bla fuel irid nidħol dak il-weight, jekk nidħol underweight niġi disqualified. Jien użajt combination li d-dajsa tkun ma tkunx daqshekk ħafifa biex ukolli iktar power, imma mbagħad ma tistax tagħmel power kemm trid. Jiġifieri hija combination li tittaħdimha. U l-ħażen tal-sport. Eżatt, għax ċertu baħar jekk ikollok dajsa ħafifa. Binqas power ma tkunx tajba l-maltempu mbagħad, jiġifieri trid issib bilanċ. Pereżempju f'dan għall-kampjonat ġewwa Gjoċċa li għadna kif irbaħna kien challenging ħafna, kien sabiħ ħafna x'kellna minn kull tip ta' baħar. Pereżempju fil-pole position tas-sibt fil-għodu ġal-port għax suqna biċċa channel. Kien sabiħ il-baħar, kif toħroġ barra l-breakwater, kien hemm 3.5 to 4 meters waves. Ġifieri baħar kbir enormi. Mbagħad tiġrija ċeda ftit, ġifieri xorta kellna 2.5 meter waves.
Niftakar il-kript miegħek, ma nafx 10 snin ilu possibilment, l-ewwel darba li kellna l-kamera stajna waħlu fuq il-ponta tad-dajsa. Unsejr tajna baħar mhux ħażin, imma il-mod kif bdiet tinqatam il-baħar id-dajsa impressjonanti. Il-crew fiex jikkonsisti? Il-crew ġewwa d-dajsa jiena bħala driver kolli l-steering fidi u l-controls kollha tad-dajsa bħal trim tabs. U il-Franċis li tal-laq miħaj Dominic Martini it-Trottles. U mux tal-lissu u bid-dajjes ta'kom, bis M-teams jikompetu ma'kom li jużaw propju dajjes manufatturati minnkom. Bix-xodron 25, ġifiri 25 feet, rabħu darbtej il-Championship, Flej Como, u darbtej uħra bil-41 l-Amerika u fil-P1. Il-proġetti għal-futur? Għal-futur għanna proġett kbir li għanamlu World Championship Malta. Ġvirda, Single Brand Championship? Bħala President tal-Malta Powerboat Federation għanna naħdem sentej ma li għajem biex nġib il-rights għal-World Championship. Għax bl-esperienza la għandi xtaqt namel kampjonat One Design Class kolla l-istess boats u kolla l-istess magni, just the driver u l-propellers differenti. Għandi respons qawwi, qed nippruvaw nagħmlu tiġrija l-aħħar ta' din is-sena bħala prova u fit-2018 ħanibdew il-kampjonat nagħmlu 4 races Malta bħala World Championship. Nawguralek aħna ovvjament inkomplu nsegu u nisperaw lek ħafna suċċess fil-futur. Grazzi.